Il-maġġoranza ta' sidin tan-negozji li ħadu sehem fis-stħarriġ tal-Kamra Negozji Żaru Medji jinsabu ottimisti għan-negozju tagħhom għal din is-sena. Dan l-istħarriġ isir kull sena f'Jannar b'madwar 250 parteċipant b'negozji minn kull qasam biex jagħti stampa ċara tas-sitwazzjoni reali. Kif qed jistenna il-bejħ u l-inċertezza minħabba l-COVID-19 huma fost l-aktar tħassib tan-negozji. Is-sidien ġew mistoqsija ħafna affarijiet fejn tidħol il-pandemija u l-maġġoranza 71% huma favur li titnaqqas il-kwarantina u jkun hemm organizzazzjoni aktar ċara bejn ir-regoli tal-ivvjaġġar ta' Malta u tal-kumplament ta' pajjiżi Ewropej oħra. Il-maġġoranza tas-sidien jaqblu wkoll li l-virus tal-COVID-19 irridu nitgħallmu ngħixu bih. Kważi 40% tas-sidien tan-negozji qalu li s-sena l-oħra żiedu fuq il-bejħ tas-sena ta' qabel u semmew anki aktar stabilta mill-2020. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Viċi President tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji, Marcel Mizzi, spjega kif ħafna mis-sidien tan-negozji għandhom pjanijiet li jkabru jiddiversifikaw in-negozju tagħhom tul din is-sena. Il-negozjanti jinkemm li hawnhekk kien il-ħafna snin dejjem ottimisti, ġifieri tiskanta meta flan ilu ta' ma nkunu ħażin, ma meta ġieli konna ħażin, xorta jkun hemm sentiment li sma nippruvaw, blajnu għadjem tal-gvern, eċetera. Anke meta tara da' riżultat dan tinsix bil-weight supplement għaddejja, immaġinaw kieku ma kenniex il-weight supplement f'sitwazzjoni kemm kienet tkun ħafna iktar għar. Però għall-inqas pereżempju meta naraw l-andament tal-beħ fil-miliet, jidhru l-affarijiet qed jibdew jiġu għan-normal. Ġie notat ukoll kif diversi linji tal-ajru qed jerġgħu jżidu t-titjiriet tagħhom minn u lejn Malta li qegħdin f'pożizzjoni li jħarsu l quddiem lejn l-irkupru tas-settur turistiku. Hemm ukoll diversi realtajiet ġodda li jpoġġu sfidi lil hinn mill-pandemija. Il-kost tal-elettriku barra minn Malta żdied drastikament u l-kost tal-fuels. Għaw Malta ġi sissa sussidjat mill-gvern, allura ma ffettwax daqshekk, però indirettament aħna kollox importati, ġifieri kull ma nixtru dejjem għandek dik il-load, dik il-biċċa li ġejja mill-kost tal-fuel. Ġifieri anka apparti il-pandemija, xorta hemm affarijiet oħra li rridu nittekiljaw fl-istess ħin biex forsi xi darba nerġgħu niġu fejn konna nkomplu fuq il-livell ta' negozju li kien hawn. Intant il-Kamra Negozji Żaru Medji ppreżentat numru ta' proposti li temmen li jistgħu jtejbu l-operat tan-negozji għal din is-sena.